it-tlieta filgħodu saru l-elezzjonijiet każwali tal-Partit Nazzjonalista. Dawn saru ħames tim wara d-dawk tal-Partit Laburista minħabba li l-Partit Nazzjonalista it-tardja biex idaħħal il-lista tal-ima distretti se jċedu il-kandidati li ġew eletti miż-żewġ distretti. L-istatut tal-Partit Nazzjonalista ukoll ħoloq konfużjoni wara li hemm verżjonijiet differenti fuq liema distretti jridu jċedu id-deputati nazzjonalisti. Fil-fatt, istqarrija tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem l-ewwel qalet li kandidat li jiġi elett minn żewġ distretti għandu jċedi s-siġġu f'dak id-distrett fejn ġab lanqas persentaġġ ta' voti f'dak l-att li fih ikun ġi elett. Iżda madwar sija wara l-istess partit biddel il-verżjoni u qal li l-fatt li kandidat għandu jċedi s-siġġu f'dak id-distrett fejn ġab lanqas persentaġġ ta' voti fl-ewwel qatt bħala persentaġġ tal-kwota distrettwali. F'dawn l-elezzjonijiet każwali li bdew fuq sieq ħażina, baqa l-art u ma ġiex elett fil-Parlament Jason Azzopardi. U saħaq li ġi iżolat apposta minn ta' ġewwa. Tul il-kampanja elettorali Jason Azzopardi tħalla jitkellem fl-attivitajiet politiċi tal-Partit Nazzjonalista fejn kien jisħaq li Bernard Grech se jsir Prim Ministru iżda ma kienx jintbagħat fi programmi jirrappreżenta lill-Partit Nazzjonalista. F'kitba li għamel fuq Facebook wara li sar magħruf li ma ġiex elett fil-Parlament, Jason Azzopardi li kkontesta żewġ elezzjonijiet każwali fuq d-disa distrett tkellem fuq karriera twila fil-Partit Nazzjonalista li issa set jiqaf. Mid-distrett li ma ġiex elett minnu u li kien hemm żewġ postijiet vakati fih, tela sieħ Bukker l-Akulina u s-sindku ta' Taslima Grazzjella Attard Previ. Minnaħa tiegħu Jason Azzopardi kompla dej bid-diskors solitu tiegħu u jsemmi inkjesti maġisterjali. Fl-elezzjonijiet każwali ta' tlieta filgħodu ġi elett Karm Mifsud Bonniċi mis-siġġu vakat minn Stephen Spiteri. F'dan id-distrett ma kkontestatx il-kandidata Janice Ketkuti li kellha ċans kbir li tiġi elett ta' hi. Madankollu din għażlet li ma tikkontestax sabiex jitla deputat ieħor u wieħed titla bil-mekkaniżmu li ma manuvra ġabet il-kundanna tal-Malta Women's Lobby dan minħabba li b'din il-manuvra mara anqas ġiet eletta fil-Parlament. Fil-ħames distrett ġi elett Stelli Żammit flok il-kap nazzjonalista Bernard Grech. Fis-seba' distrett ġew eletti Rebecca Cilia u Charles Azzopardi mis-siġġijiet vakati minn Adrian Delia u Ryan Kallus. Fl-10 distrett elettorali ġi elett Graham Bencini flok Mark Anthony Samut. Fl-ewwel reazzjoni li tal il-Midja Nazzjonalista, Bencini qal li skorja gowl f'logħba li tilef. Naturalment, riżultat globali li xtaqna bħala partit ma kienx mixtieq. Allura l-lum il-ħosni tal-futbol fej skorjat il-logħba imma t-tim tiegħi tilef.